L-Awtorità tal-Ippjanar ħejjiet dokument għal żvilupp għas-sit li ilu fi stat ta' abbandun f'dik li kienet il-lukanda ġerma f'Witelajn. Fid-dokument hemm miktub li l-iżvilupp li se jsir niżel għal 65,000 metru kwadru. Fi kliem il-Perit Joseph Scalpello, mill-Awtorità l-Ippjanar is-sit f'Witelajn għadu jrid jgħaddi minn riġenerazzjoni biex jiġbed lieh turisti ta' kwalità. Il-pjan ta' żvilupp huwa mqassam fi pjan komprensiv ta' akkomodazzjoni turistika, żona residenzjali u anke ħwienet fost oħrajn. L-iżvilupp propost jgħid ukoll li għandu jkun hemm pjazzetta bi spazju miftuħ għal pubbliku filwaqt li t-torri ta' San Tomás mibni mill-Gran Mastru Hall of the Winja Court jibqa' jidher mill-baħar. Intqal li bini 32 metru l fuq mill-livell tal-baħar jista' jiġi kkunsidrat. L-Awtorità tal-Ippjanar qalet li dan id-dokument li jsir qabel tidħol applikazzjoni għal żvilupp huwa miftuħ għal konsultazzjoni sa' 29 ta' Lulju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.